il-ġurnata tal-ħadd f'Birkirkara imżejna barmar tradizzjonali Malti u fi sfond marċi popolari mal-Maltin ġiet iċċelebrata l-festa ta' Sant'Elena. Din il-festa aktar minn oħrajn popolari għal fatt li l-unika waħda f'Malta li l-purċissjoni bil-vara titolari ssir matul l-għodwa u mhux fil-għaxija. Il-ħadd fil-għodwa News sebaħ ġewwa l-lokalità ta' Birkirkara u staqsa lill-partitari għar-raġuni għalfejn jiċċelebraw din il-festa. Iċċelebraw din il-festa l-ewwel ħaġa jiena Karkaris, xi ħaġa unika li toħroġ u tiġi tara daw in-nies kollha jiċċelebraw il-festa tal-Patruna Sant'Elena. Xi ħaġa sabiħa toħroġ fil-għodu unika. Niċċelebrax pajjiżi u għalina importanti l-festa Sant'Elena. L-unika proċessjoni toħroġ fil-għodu. U di dejjem kienet għal-qalbi, għamilt 30 sena ħażebbuċ, imma xorta kont marbuta qalbi li niġimaw. Sant'Elena kollox għal-Karkarisi kollha unika toħroġ fil-għodu biss mawx bħala. Bħala tradizzjoni, aħna bħala familja dejjem niġu fil-għodu narawha. Għax inħobba u naħseb isbaħ minna mawx. Sabiħa wisqu, bħala vara, bħala purċissjoni. Il-tradizzjoni tagħna u festa unika. Niġi jaw kull 50 sena għax toġobni nara ħirġa mill-bieb u dieħla. Viva Sant'Elena!